Il-laqgħa dwar il-proposti mħabbra għal riforma fil-MEPA saret ma' rappreżentanti ta' qdiet non-governattivi. Fost dawk preżenti kien hemm reazzjoni pożittiva għal proposta ewlenija li ppreżenta l-erba' filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat, dik li gvern ġdid jissapara l-funzjonijiet tal-qasam tal-ippjanar u l-qasam tal-ambjent. Fost dawk li tkellmu b'mod pożittiv dwar din il-proposta ewlenija kien hemm l-idrologu Marco Cremona. Qed pjaċir bil-miżura tal-amalgamazzjoni tal-environment part tal-MEPA ma' riżorsi. Kien proponiment li kont suġġerejt xi 4 snin ilu waqt riforma tal-MEPA, imma ma kienx ovvjament intlaqa. U qed nieħu pjaċir ukoll illi l-migrazzjoni ħassir mill-Environment Protection Directorate għal ġol riżorsi, għal Malta Resource Authority. Ġifieri li huwa sinjal li qed nagħtu iktar importanza mhux iktar imma qed nagħtu importanza mixtieqa fil-qasam tar-riżorsi. Estrid Vella mill-laqda fl-imkien għall-ambjent aħjar fil-waqt li faħret ukoll din il-proposta ewlenija semmet il-ħtieġa li jsir xi ħaġa f'pajjiżna għal dak li huwa sopra-żvilupp. Problema li gvern ġdid jindirizza bir-reviżjoni tat-tariffi tal-MEPA li jinkoraġġixxu lil min ikun qed jirranġa u jpoġġi fuq is-suq proprjetà li diġà teżisti. Change fuq it-tariffi li jinżlu it-tariffi għal djar li se jiġu irranġati hija pożittiva ħafna. Propju pass f'direzzjoni tajjeb. Imma għad baqa' il-kustjoni li skont il-local plans presenti ċerti triqat jistgħu jinbnew jistgħu jintlew beluf, mhux mijiet, eluf ta' flats. Angelo Camilleri mill-laqda Friends of the Earth tkellem dwar aspetti differenti tal-proposti li qed iressaq il-Partit Laburista. Is-separazzjoni ta' żewġ entitajiet kienet ilha mistennija u nisperaw li taħdem kif mixtieqa. Jidher ukoll li hemm rieda li iż-żoni tal-iżvilupp ma jiġux estiżi u dika għandu bżonna ħafna dal-pajjiż. Naraw issa daw xejn ukoll anke dik fejn twassal għax nafu l-xorta ħajkun hemm min ħajjagħmel pressures biex daw jiżdiedu. Jidher interessanti ħafna wkoll li ħajkun hemm iktar empowerment fejn jitlu l-kunsilli lokali. Waqt il-preżentazzjoni lil periti u lill iżviluppaturi kienu bosta wkoll dawk li għaddew il-kummenti tagħhom. Il-President tal-Kamra tal-Periti, il-Perit Vincent Kassar, qal li jaqbel mal-maġġoranza tal-proposti li għamel il-Partit Laburista għal riforma tal-MEPA. Qal li dawn il-proposti jindirizzaw kwistjonijiet li bħala Kamra tal-Periti kienu ilhom jimbuttaw mal-Gvern iżda baqgħet ma sar xejn dwarhom. Hemm ħafna affarijiet, anzi ngħid il-maġġoranza tagħhom illi naqbel magħhom u nispera illi il-komplement tal-professjoni tagħna l-periti jaqblu magħhom ikoll. Hemm affarijiet illi forsi huma ġodda, hemm affarijiet ukoll illi bħala Kamra ilna ngħidu li għandhom isiru u għadhom ma sarux. Il-Viċi President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi Sandro Katkuti tlaqa l-proposta tal-Partit Laburista li jiġu rivetuti it-tariffi tal-MEPA li qal huma ta' pis enormi għal min irid japplika. Jefferm il-indirizzajtu illi waħda mill-problemi kbar hija it-tariffi tal-MEPA. It-tariffi tal-MEPA kienu suwiċidju fuq kull min japplika huma b'mod super esaġerati u daw għandhom jonqsu drastikament. Raymond Vassallo, perit irtirat, qal li huwa kellu jieqaf mill-professjoni tiegħu għaliex qata qalbu mill-burokrazija tal-MEPA. Min-naħa l-oħra, il-perit Philip Grek mill-Assoċjazzjoni Maltija tal-Ilma laqa l-proposta li l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi kollha vot fejn jidħol il-pjanar. Il-pis tal-vot ambjentali fil-deċiżjoni ta' dak li ħajkun sa joħroġ mill-MEPA għandu jibqa' speċjalment jekk il-MEPA ħatkun moħħa fis-sustainable development. Mlebda kejl jew counterbalance biex dan isir. Bħalissa ma jsirx, jiġifieri hemm dipartiment fih dan il-MEPA li ħafna drabi jiġi ignorat. Tkellem ukoll id-Deputat Nazzjonalista l-Perit Jesmond Muljet li faħħar l-istruttura tal-proposti għaliex jagħtu aktar leħen lil dawk involuti. Li joġobni fil-istruttura proposta ġdida hija li din tagħti ħafna iktar sej lill-stakeholders. Fej qabel il-pjan ta' struttura l-ownership kien tal-MEPA, xi ħaġa bħal din huwa l-ownership huwa tal-stakeholder. Kull min għandu xi ħaġa